Il-komunità Niġerjana f'pajjiżna tinsab ix-xukjata bit-telfa ta' żewġ żgħażagħ li jebu mal-lejl ta' bejn il-ġimgħa u s-sibt. Lejl li sarraf fi traġedja għal Daniel Gold ta' 27 sena u James Godalo ta' 22 sena li tilfu ħajjithom merqa ftit il-barra mill-kosta ta' San Pawl il-Baħar. Iż-żewġ Niġerjani mietu wara li sabu ruhom f'diffikultà f'dawret il-Gżejjer. Jidher li traġedja kellha l-bidu tagħha meta Daniel Gold waqaf fil-baħar u beda jsiba diffiċli biex jitla lura l-art. Meta ra hekk sieħbu James Godalo ta' 22 sena qabeż fil-baħar biex jipprova jgħinu, iżda sfortunatament spiċċa anke hu f'diffikultà biex l-irġiel erqu tnejn fi ftit tal-ħin. Il-każ seħħ matul il-lejla l-ħabta tal-kwarta tas-sibt filgħodu bil-pulizija jkunu informati immedjatament bl-inċident. Fil-post waslu wkoll uffiċjali tal-Forzi Armati u tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili bl-addasa jippruvaw jassistu liż-żewġ persuni fil-baħar. Madankollu sfortunatament iż-żewġ tirġiel ġew ċertifikati mejta fil-post. Bil-każ ġiet informata l-Maġistrat tal-Assa Claire Staffraġ Żamid li ħatret inkjesta fil-waqt li l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin. Intant Net News ħa l-ewwel kummenti ta' Jakubu Okiulu mill-Assoċjazzjoni Niġerjana f'pajjiżna li qalilna li sassija qabel l-inċident u stess kien jinsab ma' żewġ tirġiel propju qrib fejn seħħet it-traġedja. They are truly brothers to me, both of them. It's just sad tragedy that they have to pass this way. We were together yesterday. For that hour they passed on. It's a big loss to our community. Daniel u James, iż-żewġ vittmi, kienu immigranti Taljani li kienu jaħdmu Malta regolarment u telfa tagħhom ħalliet lil ħafna Niġerjani li jgħixu f'pajjiżna taħt xokk kbir.